Is-set ta' arazzi barokki tal-konkatedral magħrufa mad-dinja u l-akbar set komplut tax-xorta tiegħu issa se jkollhom dar permanenti fil-mużew il-ġdid tal-konkatedral. Magħhom se jiġu esebiti wkoll artefatti rari reliġjużi mill-kollezzjoni tal-fidda, il-bis liturġiku u kodba korali tas-seklu 16. Dan ifisser li għall-ewwel darba il-pubbliku se jkollu aċċess għal partijiet storiċi f'dan il-kumpless li ilu magħluq snin sħaħ. Waqt żjara li saret mill-Arċisqof Charles Scicluna u l-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici fis-sit tal-proġett, il-President tal-Fondazzjoni tal-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Monsinjur Professur Emanuel Aġus, fisser bħala pass importanti tlestija tal-kostruzzjoni tal-Kamra tal-Arazzi li testendi aktar minn 45 metru bejn żewġ toroq kif ukoll il-bini ta' koppla li fiha se tiġi esebita il-Kappella Ardente. Il-faċċati fuq l-erba' naħat tal-Kamra tal-Arazzi bħalissa qed jinbnew b'ġebla tal-Franka maqtuwa minn barrieri f'Malta. Dawn il-faċċati konsistu f'aktar minn 2370 blokka kollha ddisinjati u maħduma waħda waħda. Ġew restawrati wkoll diversi partijiet storiċi u arkitettoniċi importanti fosthom il-Gallerija tal-Injam li tħares fuq Triq il-Merkanti, il-faċċati tal-Bitħa Interna u l-Caravaggio Wing li tinsab fil-kantuniera bejn Triq il-Merkanti u Triq San Ġwan. Ix-xogħol ta' konservazzjoni għadu għaddej ukoll fuq it-taraġġ storiku li jwassal għall kripta tal-Bartolott filwaqt li l-kripta nnifisha ġiet irrestawrata u se tkun iddedikata għal wiriet tal-kollezzjoni tal-fidda.